One News jinsab f'pożizzjoni li jiżvela li l-Erbgħa filgħodu il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech kien kostrett jiltaqa' mal-ħaddiema tal-Partit wara li qam rebus dwar l-aħbar li Christian Peregin tal-LovinMalta se jidħol jaħdem mal-Partit Nazzjonalista u jmexxi l-kampanja tal-Partit. Is-sorsi ta' One News qalu li fl-istamperija qam furur sħiħ minn kmieni l-Erbgħa filgħodu wara li l-Ingaġġ ta' Peregin sar pubbliku mal-lejl. Bosta ħaddiema tal-Media.Link u tal-Partit Nazzjonalista huma urtati illi l-Partit minflok qed jipprova jiġbed demm ġdid u kredibbli ġab lil persuna illi fetaħ kawża biex joħnoq il-vuċi tal-istess partit. Fil-fatt wieħed mis-sorsi tagħna qal illi wieħed mill-ħaddiema fl-istamperija l-Erbgħa filgħodu saħaq illi dan l-att kien ta' weġa' insultar tal-intelligenza tal-istess ħaddiema illi ilhom jintalbu jagħmlu sagrifiċċji anki minħabba l-qagħda finanzjarja imwera illi għadu jinsab fiha il-Partit Nazzjonalista. Daħħalna lil min rid joqtolna bil-ġuħ u min rid jalaqna, instema' jgħid wieħed mill-ħaddiema. One News u marra filli minn kmieni l-Erbgħa filgħodu il-ħaddiema bdew jipprotestaw, buħud jgħeddu li se jaqbdu jitilqu jew jieqfu jaħdmu jekk ma jarawx lill-Kap. Is-sitwazzjoni tant eskalat li saħansitra ntbagħtet email illi il-Kap Bernard Grech kien se jkellem lill-ħaddiema f'laqgħa illi issejħet biex isir dak magħruf bħala damage control. Jirriżulta iżda illi l-laqgħa saret satejn qabel il-ħin skedat u għalhekk il-ħaddiema iltaqgħu mal-Kap fl-10 ta' filgħodu. Mhux magħruf x'wassal għal dan u jekk il-ħaddiema għamlux iżjed pressjoni biex il-Kap ikellimhom minnu fih wara illi kellhom rabja kbira fuqhom. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali il-Partit Nazzjonalista kellu lill-eks ġurnalista tat-Times Caroline Muscat oħra illi tippoża tal-Indipendenti iżda mbagħad marret biex tmexxi l-kampanja ta' Simon Busuttil.